L-Oppożizzjoni Nazzjonalista laqat b'sodisfazzjoni l-pass laħaq aktar kmieni din il-ġimgħa l-Gvern biex tissaħħaħ l-aċċessibilità fiżika għal persuni b'diżabilità. L-avviż legali li ġie introdott se jagħti aktar pis li regolamenti dwar l-aċċessibilità li kienu daħlu fis-seħħ taħt Gvern Nazzjonalista. Fis-qarrija fisem il-kellim tal-Oppożizzjoni Marija De Guara u d-deputat Kevin Kutajjar, il-Partit Nazzjonalista qal li dwar il-qasam tal-aċċessibilità u drittijiet tal-persuni b'diżabilità b'mod ġenerali, l-Oppożizzjoni lesta bħal dejjem tappoġġa kull inizjattiva tajba tiġi minn fejn tiġi. Madankollu l-Partit Nazzjonalista nnota wkoll il-kummenti taċ-Chairman tal-Kummissjoni Nazzjonali għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna li qal li s-sitwazzjoni f'Malta fejn tidħol l-aċċessibilità fiżika għadha l-bogħod milli tkun kif mixtieq. Għaldaqstant l-Oppożizzjoni tħeġġeġ lill-Gvern biex jimbarka fuq aktar inizjattivi u skemi ta' għajnuna li ħajru lis-sidin jinvestu u jwettqu x-xogħlijiet meħtieġa ħalli jikkonvertu l-proprjetà tagħhom f'waħda aċċessibbli. Barra minn hekk l-Oppożizzjoni tħeġġeġ ukoll biex il-Gvern jilqa' l-appelli ħalli jkun hemm aktar infurzar mill-awtoritajiet fejn ir-regolamenti fuq l-aċċessibilità ma jiġux osservati.